Nsalmulkom u nilqawkom għal programmi ħarx rajt dan l-aħħar li l-lum sejla għana ma' Mark Camilleri. Camilleri huwa gradwat fl-istorja fil-Baċellerat tal-Edukazzjoni fl-Università ta' Malta u ilu jgħallem għal dawn l-aħħar 18 sena fejn palissa huwa assistent kap ta' skola fi skola primarja tal-Istat. Bejn email oħra, Mark isib iċ-ċans jikteb xi romanz jew novella polizjeska. Apparti Gallo, il-ħin tiegħu huwa meħud ukoll minn passatempi bħalma huma is-safar, il-futbol, iċ-ċinema u sensieliet Amerikani u Britanniċi. Daqs laqwa Dr. Watson, ktieb dejjem issibu fuqu. Allura Mark, xi rajt dal-aħħar? L-aħħar ktieb li rajt huwa HHHH tal-Rambina. Dan huwa romanz semi-storiku li setjat fuq żewġ żminijiet differenti l-1942 meta bdiet seħħet l-Operation Anthropoid u l-żmien modern meta l-Rambina kien qed jikteb romanz. Issa interessanti ħafna huwa t-titlu li ġibidni ħafna anke wara rakkomandazzjoni ta' ħbib tiegħi li huwa Arreja Sidu. HHH hija akronimu bil-Ġermaniż ta' sentenza li kienet saret magħrufa fi żmien Ġermanja nazista li tfisser Himmler's brain is called Heydrich. Heydrich huwa kien il-kap ta' servizzi segreti nazisti u li huwa li qed hawnhekk fil-qoxra motti wiċċu motti mit-titlu u jdur madwar il-fatt illi r-Reżistenza ċeka bagħtet minn Londra żewġ aġenti ċeki, Kubis u Geblik, biex joqtlu lil Heydrich għaliex ovvjament kien qed jagħmel ħafna ħsara ġewwa Repubblika Ċeka kontra l-Lut u ċ-Ċeki. Li huwa interessanti ħafna ktieb huwa m'għandux paġni, intrigatni ħafna il-fatt li m'għandux paġni, ġas għandu biss il-kapitli, għandu 257 kapitlu, u ħafna minnhom osra, anke sentenza waħda biss. Laqatni ħafna l-fatt illi għandek erba' affarijiet differenti għaddej fih. L-istorja, għandek ir-riċerka li għamel bine biex bena l-istorja, għandek relazzjonijiet personali kien għaddejjin f'ħajtu, speċjalment ma' missieru u mal-partner tiegħu, u għandek ukoll il-mistoqsija kbira u l-linja tiegħu jekk bħala kittieb li qed titratta dwar personaġġi veri għandniex noħolqu affarijiet minn żniedna jew le. U x'inhi r-risposta tiegħu allura? Is-soluzzjoni forsi? Is-soluzzjoni tiegħu hija li inti dejjem għandek isib tan-nofs, li inti ovvjament qed tikteb storja li daħal elementi personali għandek fejn timraħ fil-verità. Ġifieri huwa jħallat fil-fatt. Ekku fil-verità jħallat iva. Hemm episodji li immaġinhom totalment u fl-aħħar jgħidlek isma' dawn ma seħħewx hekk ma kif naħseb li ġraw jiena. Ma tkunx taf li ma hija realtà u li ma hija l-fizzjoni. Dik is-sebi qadem fil-fatt għalhekk huwa mibni bħala romanz li inti qed jibni plott bejn parti storika u parti fittizja, bħal-leġendi ta' żmienna. Nasib iktar episodji partikolari nasib huwa climax ta' ktieb kollu fejn wara s-sejdu tal-aġenti u tas-soldati nazisti fuq il-knisja fejn kienu mustaħbin dawn l-aġenti tar-Reżistenza ċeki, fija wkoll fija elementi traġikomiċi bil-miljun mod li provaw joħorġu minn hemm bħal biżgħu l-ilma, eċetera. Grazzi ħafna Mark tal-li ġejt u qsamt magħna dan il-ktieb. Nirringrazzjaw lilkom ukoll tal-li segwejtuna narawkom il-ġimgħa d-dieħla fl-istess ħin sadattant aqrawhom qar nitfa' kuljum.